It-trio tal-Presidenza tal-Kunsill Ewropew huma 3 stati membri ta' għada strateġika differenti, esperjenzi varjati fl-Unjoni Ewropea u daqs differenti. Dawn it-3 stati membri kollhom it-tmun tal-Kunsill Ewropew għal sena sħiħa, fejn hawnhekk ikun stabbilit programm politiku fit-tul dwar diversi fenomeni, fosthom it-tibdil fil-klima, iktar ġustizzja u sigurtà fl-istati membri kollha u tisħiħ u kontinwità tal-Leġislatura Ewropea. Sa mill-bidu tal-Presidenza fl-2009 l-Kunsill iddetermina minn se jkollu tmun tagħha sal-2020, fejn sa dak iż-żmien kull stat membru jkollu l-Presidenza minn tal-inqas darba. Kull trio se jkun qed jinkludi wkoll wieħed mill-iktar stati membri ġodda li ssieħbu mal-Unjoni wara s-sena 2000. Il-Presidenza Slovakka se tintemm fl-aħħar tal-2016 biex imbagħad Malta tieħu posta f'Jannar 2017. Dan filwaqt li l-Olanda li kellha l-Presidenza fida 12-il darba qiegħda fil-proċess ta' tranzizzjoni wara li l-perjodu presidenzjali tagħha intemm f'Ġunju li għadda. Wara Malta kellu jkun hemm ir-Renju Unit, iżda minħabba Brexit se jkun hemm l-Estonja.